Mela bħalma qed nagħmlu bħal dal-ħin kull programm tagħna 12 to 3 bħallum il-ħamis niltaqgħu ma' Karmen Tedesco, però qegħdin inwasslulkom il-kampanja wkoll Onfoq bil-Għaqal imnedija mill-Ministeru tal-Familja u Servizzi Soċjali fejn qegħdin nagħmlu appell lilkom it-telespettaturi biex b'dawn iż-żminijiet għalkemm huma żminijiet ta' rigali, eċetera, eċetera, però wieħed joqgħod attent x'jonfoq għax imbagħad sintendi jkun irid jibqalu il-flus anki għal xhur illi ġejjin biex ma nibqgħux broke, biex ma nkunux broke sa minn issa ħanajdu hekk. Mela din hija l-kampanja Onfoq bil-Għaqal aħseb għal futur. Intant mela nlaqakom ma' Karmen Tedesco bħas-soltu illi ħankomplu nitkellmu fuq l-ikla tal-miliet u anke wkoll x'namlu bil-leftovers għax issa maħniex ħanarawkom qabel il-miliet x'namlu bil-leftovers li jkun baqalna minn dak li kelli nkunu preparajna. Illum l-ewwel ma se nagħtu daqqatajn lejn id-deżerta Matilde ħalli naraw se nippreparaw għal wara l-ikla dorna l-ikla kollha mill-bidu sal-aħħar mit-tnaqqir ix-xarba tal-bidu. L-ewwel platt, it-tieni platt jew tielet platt prinċipali u issa wasalna d-deżerta. Id-deżerta normalment xi ħaġa li kulħadd ikun irid ikun naqra ħerqan għalih. Ekku nażlu affarijiet li jkunu ta' issa. Ħafna drabi wara ikla li nkunu kilna dak li kell kollu l-aħjar li jkollok xi ħaġa li ma tkunx tqila ħafna. Jiena tal-parir huwa li iktar nibbażaw fuq il-frott jekk ikollok il-frott u forsi xi ħaġa oħra mbagħad forsi xi ħaġa ħelwa. Dik se tgħin ħafna biex anke inti tkun ġambu l-mata b'ħafna platti li tkun kilt. Allora tajt tal-inqas id-deżerta se jkollok xi ħaġa naqra iktar friska. U kremi, eżatti, meta tkun ġaħat inti min jaf kemm affarijiet fil-bidu, fin-nofs. Taħsara, eżatti. Allura bħala deżerta nistgħu nagħmlu użu minn frott li nsibu bħalissa pereżempju il-larinċ lokali għandna ħafna larinċ li huwa tajjeb, għandek il-larinċ normali, il-larinċ il-lumi larinċ għal ma jkunx iħobb dik in-naqra qrusa. Għataw minn għandu r-rummin, ġifiri jek namlu anke użu minnu, dak il-kuluri taħħom, per eżempju, l-arinċu rummin fl-imkien, jgħamlu plater sabiħ, anke kollok itqattem batħalli forsi iżżiċ naqra li ker fuqhom u s-servijom propja kif inhuma. Però mbagħad min ikun irid forsi naqra iktar xi ħaġa mhux sofistikata għax fil-fatt issir malaj. Għandna din id-deżert hawnhekk li hija magħmula bil-pane d'Ispanja. Issa tista' tkun pane d'Ispanja li tkun għamilt tinti u forsi jkun fadalek xi biċċiet tal-kejk. Jew kellha jista' jkunu anke dawn il-fingers tal-pane d'Ispanja li nixtru li faċli jiġifieri biex ikollok fid-dar kull ma trid għal kull waħda. Gluten free ukoll minn dawk biex ngħidulhom. Nimmaġina għaliex fis-section tal-gluten free meta tmur id-dur issib minn kollox hemm ma tistax tajt li wieħed ikun imċaħħad minn xi ħaġa li jkun jixtieq, ġifieri anke minn ma jistax jieħu glutina jista' jfittex dan it-tip. Namlu saf minnhom fil-qiegħ ġifieri tieħu waħda isu hemmhekk għandi waħda u nofs jekk trid iżid tagħmel tnejn tista' tagħmel tnejn. U ixxarabhom fi ftit kafè iswed u jekk trid mal-kafè tagħmel xi tikka waħda xorb, il-kafè m'għandekx għalfejn tagħmlu zokkor miegħu għax dawn ikunu ġa ħelwin minnhom għala ma nżidux iktar zokkor żejjed. Mela lilhom naqra kafè xxarabhom sew ħalli jirtabu u jekk trid tagħmilhom xi naqra likur tal-għażla tiegħek fejn fiena forsi xi amaretto jew brandi tażel inti xi trid. Imbagħad nagħmlu saf ta' irkotta. Dik mhijiex krema, ġifieri għażilna wieħed mill-inqas ġobnijiet illi fihom ix-xaħam u l-irkotta anke l-irkotta lokali mhijiex waħda li hija għolja ħafna, isek ikollok bejn 7 u 10% xaħam. U kull ma minna ħaddimniha bi ftit għasel. Jekk ikollok 400 gramma, raħ ngħidu 400 gramma se jkollok biżejjed tal-4 tazzi. Ġifieri hemmhekk għandek isek 100 gramma. Tagħmel żewġ imaref għasel ma' 400 gramma u żewġ imaref likur li tażel int. Jista' jkun il-likur li tkun għamilt hemmhekk fil-qiegħ jew kellha xi wieħed ieħor. Jo tista' jekk ma tix tagħmel xorb għal xi raġuni jew oħra, tista' tagħmel maraq tal-larinċ. Maraq tal-larinċ. Għat-tfal fejn kollok it-tfal intendi min tista' tagħmel affarijiet bl-alkoħol. U tagħmel żewġ imaref għasel u żewġ imaref maraq u tħallat kollox flimkien bi blender u tiġik propja krema lixxa. Ġifieri wieħed ma tantx jistennija mill-irkotta x'tajt l-irkotta meta tkun sodi mala darba itħabbata jew b'chopper jew kellha bi blender jew liquidizer se tiġi krema propja krema. Imbagħad jekk tara li tkun għadha soda ħalli żidilha tikka waħda ħalib. Però kif kienet pereżempju llum jiena din li għandi minn tal-lum. Ma kienx hemm għalfejn. Tkun imxarba. Tkun tidher li hija friska u kollha ħalib. Imbagħad tagħmilha bħala saf fit-tazza fil-wiċċ ftit ċikkulata sewda maħkuka, ġifieri nażlu s-sewda wkoll biex innaqsu
Zokkor. Bil-ammont ta' zokkor u mix-xaħam, hemm anke minna li tkun mingħajr zokkor, nistgħu nsibu wkoll, jekk jiġifieri għal xi raġuni jew oħra ma tridx iżid zokkor, sintendi anke jekk trid tagħmilhom għal xi persuna forsi li ma tistax tieħu zokkor, hemm anke gallettini oħrajn li jkunu ma jkollhom zokkor magħhom u anke mal-krema tal-irkotta iżid forsi xi sostitut. Ġifieri dan tista' tagħmilha għal kulħadd jekk trid. Imbagħad fil-wiċċ, din tista' sservija ma' plattina żgħira tal-arinġ. U fil-wiċċ nistgħu nużaw ftit mill-kompott tal-cranberries li għamilna iktar kmieni din is-sena. U għandek hemmhekk deżerta li sabiħa ħafna. Tista' jekk trid ukoll, flok mal-cranberries tagħmilhom hemm, tista' tagħmilhom fil-qiegħ ukoll. Tagħti dera sabiħa ħafna fuq il-pane di Spanja li tkun imxarba, tagħmel saf minn dal-kompott tal-cranberries, imbagħad tkompli tibni bil-krema tal-irkotta u biċ-ċikkolata. U magħhom jekk tagħmel imbagħad anke skutella żgħira frott, alla se jkollok inti deżerta li se tkun tajba, tagħmel preżentazzjoni sabiħa wkoll, u għandek taf affarijiet li mhumiex tqal, anke bħala mill-lat ekonomiku ma tantx tkun infaq twis, għax aħna hawnhekk qed nitkellmu fuq dawn il-gallettini, irkotta, ċikkolata, affarijiet li jkollok fid-dar u ma tridx il-kwantità. Issa mbagħad ikollok min għax xi raġuni oħra ma jkunx irid jieħu ħelu u jażlu jieħdu l-ġobon. Saqdattant ikollok min jieħu dik u jieħu l-ġobon ukoll. Għax imbagħad l-nkunu qegħdin fil-festa. L-ewwel il-ġobon. U hawn min fil-fatt jieħu l-ewwel il-ġobon imbagħad jieħu d-deżerta wkoll. Ġifieri hemm ħafna gosti differenti. Hemm min anke l-ġobon jagħmlu fil-bidu bħala tnaqqir. Imma hekk ngħidulkom oqgħodu attenti għaliex jibdew jittiklu u li jiġrilek imbagħad inti ma jkollokx wisa għall platt prinċipali. Meta tiġi biex tagħmel platt tal-ġobon jew platter tal-ġobon, tażel isek jekk ikollok tlieta differenti, tliet ġobni differenti, għandhom ikunu biżejjed. Tażel wieħed li jkollu naqra toma forsi qawwija, wieħed li jkun naqra jibes, wieħed li jkun naqra iktar artab. Issa għażliet hemm kemm trid, tista' anke ddaħħal il-ġbejna lokali tal-bżar li tkun tajba ħafna, forsi l-ġbejna l-bajda. Xi ħaġa li tkun dak tal-ġobon il-blue veined, jista' jkun kemm jew gorgonzola li huwa qawwi ħafna, mbagħad hemm stilton. Hemm ħafna, hemm gorgonzola li tkun naqra ħelwa. Tista' tuża xi ismu dak grana jew parmiġġan u li ieħor li hu naqra iktar mild l-emmental jew gruyère lit-toma tiegħu. Imbagħad magħhom ukoll jekk inti tlesti jinżlu tajjeb ħafna. Sintendi, il-galletti dik tmur m'hemmx għalfejn ngħidu. Imma tservihom bil-qies. Iva, eżatti. U l-galletti għażilnihom ukoll li huma bil-tagħmla sħiħa, jiġifieri bit-tqiq wholemeal, allura għandek il-fibra wkoll, għal se jimlewk il-fatt li se jkollok il-fibra se timlik iktar minn oħrajn. U tagħmel anke xi ftit frott magħhom li wieħed jista' u tista' jittiekal ukoll. Jittiekal ukoll għax anke hemm biċċa ġobon li jkollha t-tomata qawwija, jekk inti tieħu xi biċċa berquqa jew inkella xi biċċa tina, tiġi tajba ħafna. Imbagħad ikun hemm millews, ġellews, tagħmel taħlita karawett li wieħed jista' jieħu wkoll u anke xi ċatni. Iċ-ċatniż imorru tajjeb ħafna. Din hija ċatni tal-mango, però tista' tkun anke ċatni forsi tkun għamilt inti stess ta' xi pereżempju tuffieħ u tamal li jmorru tajjeb ħafna u jkollok inti mal-galletta, ikollok ukoll biċċa ġobon, sintendi s-sikkina tal-ġobon u idealment jekk inti għandek tliet ġobni differenti jkollok tliet tiskiken. Biex mhux minn sikkina l-oħra isni nikkontamina il-ġobon, forsi għandi wieħed li huwa toma qawwija, mbagħad se nieħu wieħed li huwa mild, allura lessu li jkun hemm tlieta. Naqra enep ukoll jinżel tajjeb magħhom għalkemm mhuwiex fl-istaġun imma insibu minn dak it-tip l-importa minn ta' barra ma tridx kwantità kbira tagħmilhom friżar u għandek inti hemm dak il-platt tal-ġobon. Issa jew tkun ħadtu qabel id-deżerta, jew wara d-deżerta, jew minflok id-deżerta li tkun ħelwa. Ma tintendi nispiċċaw bil-kafè, nistgħu nagħmlu hemm anke xi biskuttini żgħar aħna jew kellha pereżempju anke mit-taħlita tal-log stess, tagħmel blalen żgħar u tkebbibhom forsi fil-lews infarrak, jew kellha f'xi ġunġlien u jkollok l-aħħar tal-ikla se tkun tajba sal-aħħar net. Jiena ġibt hawnhekk il-log għax il-log ukoll tista' tiġi ppreżentata bħala deżerta, imma b'xi frott magħha. Nagħtu każ jekk inti fi platt tagħmel qatta jew tnejn minnha u tipprepara ftit l-arinċ jew kellha
speċi ta' xi insalata żgħira wkoll jista' jkollok fejn fjena kiwi, tuffieħ, l-arinċ. Sintendi jekk għandek it-tuffieħ u l-kiwi li trid tagħmel inti trid tgħaddihom il-meraq tal-arinċ ħalli ma jbidlux il-kulur tagħhom u jibqgħu sbieħ sakemm tkun qed tisservija. Jiġifieri dik ukoll tista' tkun bħala deżerta. Il-mince pies li konna għamilna u suppost għandna maħżunin x'imkien joġu xil-għanda joġu l-friża. Jina fil-friża tiegħi qegħdin. Biex ma jitsarux. Għadhom ma sarux mela fit-tex għamilhom għandek ċans fadallek jumejn. Dawk il-mince pie ukoll tista' tiġi sservija bħala deżerta, is-saħħana tista' servi anke b'xi custard, jew kellha anke b'xi krema tal-irkotta magħha. Imma jkollok xwiss għandek waħda, imma sa dan it-tant il-mince pie għandek l-aġina u għandek il-frott ġewwa li se jimlik. Ġifieri tara inti daqsxejn minn dawk l-affarijiet li għandek biex mhux imbagħad nispiċċaw il-ħin tat-te se toħroġ il-Christmas log, toħroġ il-cake, toħroġ il-pudina, noħorġu forsi xi ħlewwiet oħra li nkunu għamilna. U ħin it-tem mbagħad se tispiċċa tagħmel daqsxejn festa esaġerata mill-affarijiet tal-ħelu. Allura il-ħelu titħanżer eżatti. Allura il-ħelu tkun qassamtu parti minnu mad-deżert, imma tħalli tieħu parti minnu għal-ħin it-te. Jom għal-kafe, jom għat-te, għax imbagħad normalment isna nibqgħu madwar il-mejda. U issa wasal ħin it-te, u l-4, l-5, issa kikra te u nkomplu nieħdu minn dak li nkunu qegħdin niklu qabel. U b'dak il-mod ħela ma jkollniex. Li jifdlilna minn dawn l-affarijiet, pereżempju il-ġobon li jifdallek, dak tista' terġa' tippakjah iżommu ġol friġġ u tużah imbagħad mal-ewwel ċans li jkollok. Speċjalment ġobnijiet li jkunu rotob bħal dak li jkunu tal-blue cheeses dawk il-ħajja tagħhom mhix daqshekk twila, għalkemm tista' tpoġġihom fil-friża meta toħroġhom in-nisġa tagħhom tkun naqra differenti. Però l-oħrajn tista' tkebbibhom tagħmilhom ġo kaxxa aw kaxxija l-ġobon tapposta li jkollhom ċertu ventilazzjoni li tidħol fihom ħalli ma jitnawrux. U meta jkollok ġieli anke forsi jkollok ħbieb li se jiġu d-dar, jew kellha jiġu għal arrieda. U tajt inti flok ma offrejtilhom ħelu biss, tagħmel daqsxejn ta' ġobon u galletti. Tista' tkun anke biċċa ħobż friska, forsi jkollok fejna fina xi ftira friska, jew xi bagetti tqattaħħa slices. U dawn l-affarijiet li għandna magħhom, il-lews differenti u l-karawett, il-tin, il-dina u l-berqu, dak kollha jkollna ġoddar. Ġifieri wieħed jista' pereżempju anke minflok il-mango, iċ-ċatni tal-mango tista' tagħmel anke ftit kompott tal-cranberries. Għax dan il-cranberries imorru tajjeb ħafna mal-ġobon. Ġifieri wieħed bl-affarijiet li jkollu ġoddar u l-affarijiet li jkun għamel, xorta waħda tista' testendi dawk il-ġranet meta se jkollok nies differenti jiġu id-dar, għar jgħaddi xi ħadd jgħidlek ġejt intik ix-xewqa tittajba, m'għandekx għalfejn. Kollok xi ħaġa. Affarijiet bħal dawk pereżempju meta jkollok anke forsi tagħmel xi ġbejniet, tagħmel forsi xi żebbuċ. Taf tkun anke tip ta' appetizers tagħmel isek mejda b'affarijiet li ma kienx hemm sajran għalihom, imma isek affarijiet li kienu lesti fil-friġġ, fil-kabad u ssibhom hemmhekk. Issa semmejna fuq il-leftovers aħna għadna xirridu namlu u propja illum irridu nitkellmu daqsxejn biex naraw se nagħmlu bl-ikel li nkunu saħjarna dakinhar stess. Irridu niftakru li kull ħaġa li sajjarna alla volja temperaturi huma kesħin u fid-djar huma kesħin, xorta waħda jridu jidħlu fil-friġġ. Sa satej wara li jkunu kesħu jridu jidħlu. Jiġri għandek x'għandek. L-iktar li jkun hemm il-laħmijiet. Il-laħmijiet wieħed irid joqgħod attent illi se tippakjahom f'porzjonijiet. Issa ħanajdu jekk inti l-għada se tikol minnhom. U ħafna drabi nagħmlu hekk. L-għada tajt issa se noħodha frih, ħannara x'għandi minn tal-ġurnata tal-festa u nieħdu minnha sewwa. Sa ġurnata wara sa jumejn rajt, imiktar minn jumejn le. Iktar minn jumejn inti jekk għandek il-ħsieb illi se tikol sa jumejn biss u se jkun hemm miżejjed, speċjalment jekk forsi tkun jew ma kinux kienu biżejjed, jew kellha forsi esaġerajt naqra. Allura wasal iż-żmien li inqasmu f'porzjonijiet u jista' jkun il-ħsieb irid ikun dakinhar stess tal-miliet wara nofsinhar. Tajt jiena dan għandi żejjed minn is-seniklu mela se nqasmu f'porzjonijiet, nippakkjah u nifriżah. Niftakru li f'temperaturi bejn il-5 gradi Celsius u s-60 grad Celsius dak huma danger zone għall-affarijiet tal-ikel. Jiġifieri hemmhekk u fil-kċina, apparti mill-kċina kollok is-sħana tal-cookers, jaf ikonna l-heaters jew ACs li jkunu mqabdin biex inżommu sħan imħabba l-kesħali, allura mbagħad l-affarijiet inti li jkollok se jmorrulek fi għandek il-likwidu wkoll jekk għandek sopop, l-istess sa ġurnata salada tajjeb iktar mill-għada iffriża. Għalhekk ġimatilu konna natfu l-friża ħalli tagħmel il-wisa u issa tibdew taraw tara jekk jiena għandi dak l-ispazju mela daqshekk nista' nifriża u nistgħu nifriżaw
kważi kollox li jkun fadalek, anke jekk kollok xi kontorn tal-ħaxix, mhux il-patata tal-forn le, dik il-patata tal-forn forsi salada li tista' ssaħħan imma iktar minn hekk le. Imma kontorni ta' ħaxix nistgħu nagħmluhom f'porzjonijiet u nitkellmu fi programmi iktar il qudiem x'nistgħu nagħmlu. Jiġifieri kemm il-kontorni tal-ħaxix, laħmijiet, tiġiġ, dundjan, sopob, dak kollha nistgħu nifriżawhom, imbagħad bil-laħmijiet u bil-ħaxix naraw x'nistgħu nagħmlu biex ma naħluhomx u nagħmlu iklit vera tajbin. Mela qogħdu attenti biżejjed hawn mart bħalissa, jiġifieri ma nkomplux inżidu dak li jkun baqalkom tridu jew taħluh l-għada jew inkella tiffriżaw. Grazzi ħafna, Karmen, jina nixtieqlek il-komplament tal-festi tajba, ġissa ma niltaqgħux dawn il-festi. Bħallum ġimgħa niltaqgħu. Lilkom it-telespettaturi nawgurawlkom illi tieħdu l-pariri illi tatna Karmen matul dawn il-ġimgħat biex tħejju l-ikla tal-miliet. Aħna nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa ma' Karmen anke biex nitkellmu mbagħad dwar l-ikla tal-ewwel tas-sena u nkomplu forsi nitkellmu kif ħanamlu bdalijiet illi jkun baqalna. Mela waqfa qasira imbagħad inkomplu bil-programm tagħna billi nitkellmu ma' Marika Fleri mill-uffiċċju tal-Community Chest Fund.